Matul il-jum tas-Sibt fil-Belt Kapitali saret attività pubblika bil-għan prinċipali tqajjem għarfien dwar il-kundizzjoni u s-sintomi tal-mart tal-valvi tal-qalb, flimkien mal-importanza tad-dijanjosi u kura bikrija. F'din l-inizjattiva l-pubbliku seta' jieħu tarif ta' informazzjoni dwar it-trattament disponibbli u kawżi ta' wara din il-marda. Barra minn hekk il-pubbliku seta' jara kif isir l-assessjar tas-saħħa fuq il-post. One News żar din l-attività fejn tkellem mal-kirurgu Dr. Samuel Mejla li għalna aktar dwar l-intervent tal-mart tal-valv tal-qalb. Kultant anke nittrattaw mediċini fil-bidu, però jekk ikun hemm bżonn intervent, hemm bosta interventi li nistgħu noffru, hemm interventi li jistgħu jsiru minn ġol koxxa ngħidulhom jew mill-groin u jkunu jsiru minn ġol arterja huma inqas invażivi u hemm ukoll operazzjonijiet li jsiru fuq il-qalb permezz tal-open heart surgery. Meta ġie mistoqsi kemm l-intervent tal-mart tal-qalb f'sena, il-kirurgu wieġeb hekk. L-interventi jsiru madwar 100 operazzjonijiet tal-open heart surgery kif spjegajt, jew ukoll bejn 100 u 150 permezz tal-operazzjoni li ssir mill-groin, dak li ngħidu l-valve.